Jiena x'insaqsik xi ħaġa. Yes. Issa jiena mhux qed ngħidha bħabba qrid ta' mhux neqred bl-ebda tip ta' mod. All right. Però qed ninduna ħafna nisa imorru il-beach jilbsu provokanti naqa' tat-tumaġġ dak it-tip għall-knisja jkunu bil-tanga ġo xaq tal-patata u mbagħad bis-sarong bil-fish nettings kull toqbad qasek tista' tara kull tikmixa u kollox. Għas għandek bżonn immaginazzjoni. Xej, imagination aħe down the drain. Kullu spjegat. Fejt mur quddiesin. Fejt mur quddis, wex dawn l-affarijiet qatt ma rajthom għand il-ġok. Nafu għaliex tmur l-knisja issa. Eżatt, m'hemmx ma tantx hemm raġunijiet, imma le ġast mhux neqra taħx għad jgħidu li ma tħobbhomx in-nisa żgur hekk jgħidu n-nies. In-nisa nħobbhom. Imma naqas ja secrecy, dik il-naqa. Italjan għandhom vedo non vedo. Dik il-ġismu, per eżempju, jek tara. Tipo aktar. Kollok ta' immaġinazzjoni. I would believe so, you know. Immaġina tqum fil-ħodu, per eżempju, sowa. U xom riħa ta' breakfast, JD, riħa ta' bacon u hekk. Bajtu bacon. Bajtu bacon. Kemmu ta' Ek xlu ħaġa li xom riħa ta' bajt. Kum ħasirx li ta' qabel. Meta, mux hekk, mux dik, meta nkunu daqxej finanzjarjament timbatu ma nixarux li jsi. Kullem daqxej. U jien għamlek ikollok riħa hekk. Ara, ħanejlek, jien jek ma nħux ksibt li nifsi, jien impressionanti, jek ma namilx deodorant, per eżempju, ninsa, wara sija niskadi. Imma niskadi b'mod gravi minn dak it-tip ta' riħa ta' organic mhux fil-freezer. Tifhem dik li taraxlek Pala kollega nista' nikkonferma. Li hekk qiegħda. Ġifieri, imma Jiena jkun. U r-riħa tal-bajt tiegħek Ġanni. Sabiħ, ja ħanajlek. fis-suġġett li jmiss fuq l-aġenda. Jien għandi ħaġa, jien nista' nilgħab futbol fis-sajf. Fit-8 ta' filgħaxija. Full on. Full on. Nidħol fis-sodda wara bada l-futbol u nqum infuħ. Di għaw min jagħmel għal il-biċċa xogħol. Vera minnu hekk. Wara 3 ijiem ma ninħassix. 3 ijiem. Wara jekk ma ninħassix għal jumej, 3 jum nibda u tibda. Alright, għandi riħa tara. Ma nista' nagħmel 3 u bil-futbol imur il-ġim ukoll. Li ridna nsaqsuk ukoll Ġanni, tal-li ngħidu tal-vedo non vedo ostji. Turn off. Mara hekk, tara mara, tgħid ostja turn off. Per eżempju, JD, jent għandek turn off? Jien għandi turn off, waħda mill-ikbar turn offs hija meta mara jkollha tbenġila ma' sorma men jien. Illallu, mbagħad meta tgħaddi tkun qed tgħaddi tbenġila, taf kif issir kannella isa nipla hekk. It-benġila li ddejjek. It-benġila fuq is-sorm iddejjaqni jien ħafna ġifieri. Jien għamilt darba Stef kienet waqgħet u bela t-tara ġifieri u hekk. U għamilna ġieli sbaħ 3 xhur ma naraw il-xulxin narwenin, ġifieri. Ħabbat benġila. Għasna fjek għandi turn off li tajt mara tajt Għasna saj baby, bżegħet dej uni. Ma marret baby, ma dejaqnix tajt vera, iżda kif t-mur t-murtar daħ, iżda t-tila eċtrej. Imma ma mux turn off. Tafx għana għandi turn off. Jena ma nħobx nipils gbar. Floppy disks, jien liba kien joġbuni. Il-liba jkunnu floppy disks. Illa, wiki, ma nipples. Le, jena jkunu ridom iżom M&M. Battazzu botej. Imma zom, aħna t-najdu nipples jew l-areola? L-areola. Ma dik pizza plejna u t-tondi daw. Idejun, vera.